Riepma l-Olandiż ta' 24 sena li kien qed jiġi akkużat bil-qtil ta' Shannon Mack sentejn ilu u li f'seduti preċedenti dejjem ċaħad l-akkużi miġjuba kontrih, ammetta li qatel l-eks tfajla u kollega tiegħu. Shannon Mack ta' 30 sena kienet instabet mejta fadira dem bejn karozza pparkjata u ħajt ta' ġnien f'Santa Venera. Fil-qorti kien ħareġ li Mack inqatlet brutalment b'daqqiet ta' sikkina fonqa. Marki tal-idejn li kienu nstabu mal-ħajt fix-xena tar-rejat jagħtu ħjil li l-aggressur sabbat lill-vittma mal-ħajt qabel qatilha bid-daqqiet ta' sikkina. Il-ġisem bla ħajja tagħha kien instab kmieni filgħodu fit-3 ta' Awwissu tal-2018. Quddiem il-Maġistrat Simon Grech Riepma li dejjem ċaħat l-akkużi kontrih biddel il-verżjoni u ammetta li hu ħati. Issa jmiss li tingħata s-sentenza lir Riepma. Georgi Gvindiganza ta' 34 sena mill-Ġorġja nżamm arrestat wara l-ġimixli li saraq madwar 500 euro fi flus kontanti u fliexken tax-xorb minn ristorant f'San Pawl il-Baħar. Huwa ġie akkużat ukoll li kkaġuna ħsara konsiderevoli għad-dannu ta' kumpanija privata. Il-Maġistrat Astrid Mejgrima semmet kif l-akkużat kien instab ħati wkoll li fl-2016 ivvjaġġa permezz ta' viża falsa u kien nagħta sentenza sospiża u għamar lura pajjiżu u reġa' ġie Malta b'isem differenti.